Il-Bank Ċentrali ta' Malta tibassar li l-ekonomija Maltija ħatibqa' tikber b'ritmu qawwi fit-3 snin li ġejjin. It-tkabbir fil-prodott domestiku gross mistenni jkun ta' 3.8% din is-sena, jinżel ftit għal 3.6% s-sena d-dieħla u jerġa' jitla' għal 3.8% fl-2028. Id-bassira din is-sena ġie jirvedut il fuq marġinalment. Skont il-Bank Ċentrali tkabbir se jkun xpronat l-iktar mill-konsum privat sostnut mill-impjiegi u mill-pagi. Fuq l-oli tal-ħajja, l-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li l-inflazzjoni mistenni tonqos minn 2.4% s-sena li għaddiet għal 2.2% din is-sena, l-iktar minħabba tnaqqis fl-inflazzjoni tal-ikel. Zidu jgħidu l-inflazzjoni mistenni terġa' titla' għal 2.4% s-sena d-dieħla minħabba pressjonijiet li jirriżultaw minn tensjonijiet ġeopolitiċi u xkiel marbut mal-provisti mill-Vant Nofsani, qabel tonqos mill-ġdid għal 2.2% fl-2028. Dwar il-qagħda finanzjarja tal-Gvern, il-Bank Ċentrali jinnota li dawn ukoll mistenni illi komplu jitjiebu. Skont iċ-ċifri pubblikati mill-Bank Ċentrali, deficit mistenni jonqos minn 2.2% tal-prodott domestiku gross is-sena li għaddiet għal 1.9% din is-sena u għal 1.6% sa 2028. Id-dejn pubbliku mistenni jonqos minn 46.4% għal 44.2% sas-sena 2028. Madankollu, il-Bank Ċentrali wissa li l-inċertezza dwar it-tul ta' żmien u l-intensità tal-konflitt fil-Vant Nofsjani u xkiel fil-provvisti jistgħu jnaqsu tkabbir ekonomiku jerġgħu jollu l-inflazzjoni. Wissa wkoll li żieda ikbar milli mistennija fin-nefqa tal-Gvern l-iktar fuq il-miżuri biex ikompli jissussidja il-kontijiet tad-dawl u l-prezzijiet tal-petrol u d-diesel jistgħu waslu għad deficit ogħla minn dak imbassar.